Waqt li laqat lill-ambaxxaturi, kummissarjoli u rappreżentanti mill-Korp Diplomatiku fil-Palazz ta' Gramastru l-Belt, il-President ta' Malta, Miriam Spiteri de Bono, sejħet għal waqfin immedjat fil-ġlied fil-Van Nofsani għal ħelsien tal-ostaġġi Iżraeljani u biex ikun hemm aċċess għal loti ta' għajnuna umanitarja fir-reġjuni li huma mħabbta mill-kunflitt. Indirizzat ukoll il-qagħda fl-Ukrajina bin-Nutar Spiteri de Bono tajt li huwa essenzjali li tinstab soluzzjoni paċifika u ġusta b'rispett lejn il-prinċipji ta' Nazzjonijiet Magħquda, l-integrità territorjali u sovranità ukrena. Il-President ta' Malta qalet li dawn iż-żewġ konflitti huma l-eqreb għal Malta u għal Maltin mingħajr iżda ma tnaqqas is-sinifikat ta' konflitti oħrajn u l-bżonn jinstabu wkoll soluzzjonijiet paċifiċi. Il-Nutar Spiteri de Bono għal l-2024 kienet sena importanti għal Malta minħabba qatt anniversarji. Qalet li matul din is-sena Malta ċelebrat 60 anniversarju mill-indipendenza, 50 sena bħala Malta Repubblika, 45 sena minn meta ma baqgħetx isservi bħala bażi militari u 20 sena membru tal-Unjoni Ewropea. Qalet li minkejja neutralità Malta qed tagħti sem attiv biex taħdem għal paċi, għas-sigurtà u għall-ġustizzja soċjali. Indirizzaw wkoll il-membri tal-Korp Diplomatiku f'Kastilja waqt l-iskambju tal-awguri għas-sena l-ġdida il-Prim Ministru Abela. Dr. Abela wera ruħu gburi li bħala membru fil-Kunsill ta' Sigurtà ta' Nazzjonijiet Magħquda, Malta faslet riżoluzzjoni importanti f'Marzu li sejħet għal waqfien mill-ġlied, esprima fiduċja għal ftehim għal waqfien mill-ġlied fil-Libanu, esprima iżda tħassib dwar l-instabilità fil-Van Nofsani. Għalli Malta qed tantiċipa u tilqa' li r-rwol tagħha fil-Presidenza tal-Kunsill tal-Ewropa bejn Mejju u Novembru ta' din is-sena. B'ħidma favur il-protezzjoni u l-ħarsien tat-tfal kontra d-diskriminazzjoni u l-inigwaljanzi, il-promozzjoni ta' soċjetajiet demokratiċi u l-kontabilità ta' Russja għall-aggressjoni kontra l-Ukreni. Il-Prim Ministru refera għal politika barranija ġurnata mnedija f'Novembru tal-2024 bis-strateġija li tipprovdi l-qafas ta' ħidma sentej li ġejjin għalli jittama l-2025 tkun sena li matula tissupera l-umanità u li jkun hemm għarfien komuni li l-paċi u l-istabbiltà internazzjonali tinkiseb biss permezz ta' dialogu u rieda.